Għalix ħabib ma dekx kif kont issib il-ferħ fix-xemx li tfittx fil-ħodu. Għalix illum ma dekx titaxxaq tara l-weraq li marriħ jirtodu. Tipprova ssib il-għena sta donnu li għal xejn, kull jum li għaddi aktar tejp u int ma tafx għalfejn. Għalix ħabib ma dekx kif kont issib mistriħ fil-bahar kan kaħlani. Għalix illum ma dekx titaxxaq bisbuħija li tana s-setani. Tixtieq il-ferħ ta' kwista, zda inti stess kontrik, bemilek qiegħed toħnoq dak li qed tipprova ssir. Iżda għaliex għażil triq oħra, hemm min dak li qalulek dawk li suppost ħbieb u fit-tiext il-ferħ fit-droga, mhux ħlief-ferħ trasparenti illi jgħaddi qisu ħsieb. Għaliex ħabib insejt lil dik li b'tant imħabba ħafna ġiet xtaqitlek. Għaliex ħallejt warajk il-ferħ fl-isport u l-ħeġġa llum donna telqitlek. Illum għajnejk magħluqa x'qed jiġri m'għandekx ħiel, blanzun l-għadu kif fetaħ diġà donnu qed jitbil. Iżda għaliex għażil triq oħra, hemm min dak li qalulek dawk li suppost ħbieb u fit-tiext il-ferħ fit-droga, mhux ħlief-ferħ trasparenti illi jgħaddi qisu ħsieb. Iżda għaliex għażil triq oħra, hemm min dak li qalulek dawk li suppost ħbieb u fit-tiext il-ferħ fit-droga, mhux ħlief-ferħ trasparenti illi jgħaddi qisu ħsieb. Għaliex ħabib ma dekx kif kont issib il-ferħ fix-xemx li tfittx fil-ħodu.